The Convenience Shop nieda ċentru ta' taħriġ ġdid biex fil-waqt li jiġi offrut xogħol lil kull min jaspira li jaħdem jingħata taħriġ fundamentali biex mhux biss ikun offrut servizz tajjeb iżda il-bejgħ isir b'mod professjonali. Fit-tnedija ta' dan iċ-ċentru ta' taħriġ fil-Gargur kien spjegat kif persuni li jaspiraw li jkollhom dan ix-xogħol se jkunu malma l-proċeduri u l-istandards tal-impjieg u jingħataw taħriġ ta' xogħol fuq il-cash fuq sistema simili għal dik użata fil-ħwienet. Spjegatilna iktar it-training manager Marjan Azzoppardi. Eventualment jibdew jaħdmu, jibdew jitrenjaw għax-xogħol tagħhom tal-ġurnata fejn għandu x'jaqsam relazzjoni ma' klijenti kif ukoll ma' xogħol li jinvolvi il-ħanut minn delivery sal-affarijiet ta' kuljum li inti tiltaqa' fil-ġurnata tiegħek tax-xogħol. Hekk kif l-impjegat jibda jaħdem ġew wieħed mill-40 stabiliment ta' The Convenience Group se jibqa' jiġi segwit sakemm juri l-interess li jagħmel it-tieni parti tat-taħriġ li jittratta sezzjonijiet differenti minn dan l-istess xogħol, mir-relazzjoni tal-bejjieħ mal-klijent sa tipi differenti ta' ħobs li jinbijaw. Tkellimna mal-Operations Manager Andrew Attard li qalilna iktar fuq it-taħdidiet li għaddejjin mal-Gvern. Fil-ġranet li ġejjin ħankunu qegħdin nikkonkludu mal-Gvern. Il-Gvern ħajjaraf lilna bħala The Convenience Group li nistgħu nagħtu daw il-courses b'ċertifikat li fl-aħħar mill-aħħar ħajgarantixxi dejjem is-servizz ta' ġewwa ta' The Convenience Shop dejjem qed nagħtu servizz ta' kwalità. Dan ikompli jkabbar l-opportunitajiet ta' xogħol u taħriġ, partikolarment għal żgħażagħ li jkunu waqfu mill-istudju biex isibu impjieg li joffrilhom karriera.